Stennejt ħansibek hekk. Kif stennejt li ssibni? Ma nafx. U mhux hekk żgur mhux forsi. Nikżek il-kuxjenza ser. Issa qed jinħallek irsienek hux da bono. Nixtaqtu jinħal qabel. Alla sew. Ejja ħanibdew. Għandek avukata x'inkella taf li jekk trid. Kien hemm wieħed li bagħat li biex inbieħlu. Għalfejn qed tagħmel hekk kajt, Leo? Għax m'għandix mod ieħor kif X'inhu torti għaj li jinsibtek hekk kajt? Ara ma niftħux kodba ta' minu torti x'għandi ħafna Stortu li qed issemmi xiex, fejn? Sejt li ġejt nirreżenja. Xiex, x'tiet tippretendi għaj da bono? U ġipportak li minna minn dakinhar biex nipprova fuq saqajja. Xiex, stajt kellimt jekk rid da bono tafa di. Mela stajt tagħmel ħafna affarijiet seru imma ta' matwarek ma jħallux. In-nies ta' madwarek, intażilhom da bono, tafa di. Dejjem tażilhom ta' madwarek u ser. Ija. Ma tistax la tweħħel fija u laqas fil-korp. Tafa di, xbajt ngħidilek. U xekku jkollok wieħed bl-inġiri li ma jiswilekx fit-tim. Lil Trix qatt ma kellek bżonna. Leo, tafa di, kemm il-darba Vera, sa irħaqt marriage counselor. Ejja, ara nafx qed tipprova tagħmel ta'. X'innagħmel? Nafx qed tipprova tagħmel mhux se jnexxilek. X'innagħmel hija x'qassi stess ma' idea. Qassim ta' sustanzi huwa legali da bola kemm il-darba tilek. Dikara, dik hija t-targa tiegħek, titfall il-ħimiet qabel ma jitfalek tiegħek. Allura x'rid trid minn għandi? Investiga ser. Investiga x'wassalni hawn. Għamel xogħlok! Ma tafx irrid? Titteklek x'ħaniħu minn flok? Xi klabs! Zak jispiċċa bla missier u forsi tieħdu sejt jew missieri. U bat jispiċċa ġostitut forsi u jinsini dak li se nieħu. Lest? Tista' tmur. Fejn mur? Aqbad ħwejġek u mur id-dar. Ejja. Mur debona qabel ma nerġa' nibda l-femti. Mur. Mur ejja x'qed tistenna? Okay. Grazzi. Sir. Nimbirek. Bravi.